Il-Partit Nazzjonalista għadu midjun Mażaren Vassallo, il-bniedem li mar tajjeb mid-dil tal-Lavembraw u li kien imwiet kompromess. Ikkonferma dan il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek għall-mistoqsijiet ta' One News. Għalkemm issa bidlet il-verżjoni oriġinali u qed tgħid li dak id-dejn ma jinkludix il-kwart ta' miljun euro li Żarren Vassallo ta' ftit tal-jiem wara li nagħlaq id-dil tal-Lavembraw. Wara li ftit tal-jiem ilu l-Orizzont staqsew ċaru tont x'sar minnu dan is-self u qalet li qed ikun negozjat, issa bdiet tagħti verżjoni li taqbel meta oħrajn fil-Partit Nazzjonalista. Kollox kien verità. Il-verità hi il-lawn li dwarha kien hemm diskussjoni ħalset infol in August kif tiġri juri ċek, jiġi kaxja, please note, jiġi kaxja on the 3rd of August. U il-fatt li bħal servituri oħrajn li kienu tixxew diversi servizzi, Mr. Vassallo qed jiġi trattat bħal kwalunkwe servituri ieħor u li hemm innegozjati għaddejjin. Jiġifieri Żarren Vassallo għadu kreditur tal-PN. U x'hekk qed tikkonferma? Le, ma il-lawn bħalset kollha. Dik il-lawn. U fil-waqt li kien ikkonfermat li Żarren Vassallo u kreditur tal-Partit Nazzjonalista, Enfenek ma baqgħux komda twieġeb meta mitluba tagħti iktar dettalji dwar x'għandu jagħti l-Partit Nazzjonalista lin-negozjant Mosti, il-bniedem li akkwista l-art tal-Lavembraw wara li tneħħew il-kundizzjonijiet oriġinali. Hemm flejes oħra li qed tinnegozjaw dwarhom, issa f'ġieħi trasparenza tistgħu tgħidu kemm huma dawn flejes? Ħu paċenzja, Mr. Balzan, ibgħatli l-mistoqsijiet in writing u nirrispondilkom.